Baqgħu għaddejjin sal-aħħar l-intriċċi fi ħdan il-Partit Nazzjonalista qabel l-elezzjoni tal-membri tal-Eżekuttiv tal-Partit u l-President tal-Kunsill Ġenerali s-Sibt li ġej. Manuvri li għandhom lan li jsaħħu l-pożizzjoni tal-kap Adrian Delija li għadu jinsab taħt attakk minn deputati ribelli li għadhom qed jopponu tmexxija tiegħu. L-erba' filgħaxija il-kap Nazzjonalista indirizza laqgħa l-partitarji fil-każin ta' Ħaltarxien. Iżda l-kuntrarju ta' dak li kien jiġri qabel tħalla barra d-deputat Jason Azzoppardi li huwa d-deputat tad-distrett. Fuq Facebook Azzoppardi kiteb li ħadd ma qallu u ma rċieva l-ebda stedina kif kien isir kull darba li l-kap tal-partit iżur il-każin. Qal li kien b'kombinazzjoni li sar jaf bil-laqa. B'referenza ċara għal Delija qal li min irid laqda ma jifritx u li hija ħasra li mill-kumitat ħabbrik li kien hemm f'Ħaltarxien spiċċaw membri li kienu ilhom 40 sena jaħdmu għall-partit. Azzoppardi għadda dawn il-kummenti taħt messaġġ ta' Wayne Hewitt li kiteb kif l-attività kienet indirizzata mhux biss minn Delija imma wkoll mid-deputat u l-kontestanta għal kariga ta' President tal-Kunsill Ġenerali Kristi De Bono u r-raġel tagħha Jean-Pierre De Bono. Wayne Hewitt jgħid li Censu Gallia li wkoll qed jikkontesta l-istess kariga ta' De Bono tħalla barra minn din il-laqgħa. B'reazzjoni l-eks deputat Jean-Pierre De Bono ħareġ għattabla ħabel kontra dawk kollha li qed jopponu l-kap. Qal li ma jistax ikun li jkun hawn nies li jaħtfu kull opportunità biex jitfgħu l-ħmieġ u jikdbu fuq in-nies u minn għalihom jilagħbuha tal-qaddisin daqs li kieku għandhom xi monopolju fuq il-verità. Qal li ma kienx se jwieġeb iżda sostna li kellu jagħmel dan la darba Kevin Wayne, persuna qrib sew ta' Simon Busuttil, iddeċieda li jibla l-gideb li ntqal fuq l-attività f'Ħaltarxien. Huwa qal li mill-informazzjoni li rabajneh, Jason Azzoppardi ntbatlu messaġġ fuq il-mobile mis-sistema tal-partit il-bieraħ stess satejn u nofs qabel l-attività. B'ironija qal li jekk b'mod misterjuż ma rċevihx kien wieħed mill-ftit. U akkuża lil dawk li qed jagħtu verżjoni differenti minn tiegħu li ma jafux il-fatti jew qed jippruvaw jgħidu kliem ieħor għal raġunijiet li jafuhom huma biss.